Fil-jiem li ġejjin se jkun ippubblikat dokument ta' strateġija fuq l-akkoljenza ta' persuni li jfittxu l-ażil u immigranti irregolari. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela meta ndirizza sessjoni mis-sensiela Gvern li jisma' fis-Sala Robert Sammut il-Furjana. Il-Ministru spjega li l-Gvern Malti jrid jimplementa direttivi Ewropej fejn tidħol l-akkoljenza. F'dan ir-rigward bħala Ministeru ser nippubblikaw il-ġimgħa d-dieħla dokument ta' strateġija fuq l-akkoljenza ta' persuni li jfittxu għażil u immigranti regolari biex dan id-dokument bħala draft strategy document f'dan is-sens ikun diskuss bejn dawk li jħossu li għandhom jagħtu l-opinjoni tagħhom fuq dan il-qasam fid-dawl tad-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri aħna ma nistgħux niddipartixxu u nitilqu minn dawn id-direttivi. Il-Ministru qal li l-ammont ta' nies li jfittxu l-ażil f'pajjiżna għadu għoli u fejn tidħol l-immigrazzjoni jeħtieġ li jinstab bilanċ bejn is-sigurtà u l-aspett umanitarju. Tkellem ukoll dwar il-korpi ddixxiplinati. Qal li bħalissa madwar 20 persuna taħdem bħala volontier mal-Forzi Armati ta' Malta. Bħalissa fil-Parlament qed jiġi diskuss abbozz ta' liġi li jbiddel il-liġi preżenti għal waħda usa u li jippermetti aktar ingaġġ ta' volontiera. Irrefera għal fatt li l-allowance tas-soldati kienet ilha ma tiżdied mill-1987. Issa din ser tiżdied flimkien mal-bidla ta' kif jitħallas l-extra duty. Fil-baġit tas-sena d-dieħla ġie propost li fit-taqsima ta' reati ekonomiċi fih dan il-Pulizija tibda tintuża l-esperjenza ta' nies speċjalizzati li mhux parti mill-korp, punt ieħor li qajjem il-Ministru. L-aħħar appell tal-Ministru kien dwar is-Summit tal-Belt Valletta l-ġimgħa d-dieħla. Appella biex opportunità bħal din tkun sfruttata u ssir ħidma favur soluzzjonijiet globali fejn tidħol l-immigrazzjoni.